ejjew nkunu flimkien kburin li aħna nazzjonalisti, però fuq kollox illi aħna Maltin li flimkien nistgħu u ser nieħdu lil Malta għażiża tagħna il-qudiem. Ex qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista li saritlu l-ħadd filgħodu fuq il-programm Analiżi u li matula tkellem fuq diversi affarijiet fosthom l-iskandlu tal-karti tal-identità, il-proposti tal-Partit Nazzjonalista brabta mal-għoli tal-ħajja kif ukoll l-attivitajiet brabta mal-indipendenza. Bernard Grech saħaq fuq l-importanza li nieħdu lil pajjiżna il-qudiem dan hekk kif il-gvern ta' Robert Tabela huwa gvern mifli bl-iskandli u li qed ikompli tebba' ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Flimkien il-qudiem irridu nieħdu lil dan il-pajjiż għal indipendenza ġdida, għal ħelsien ġdid minn kriminali li llum qegħdin bil-qiegħda fil-kabinett tal-gvern, għal kriminali li huma mdawra ma' persuni fil-kabinett tal-gvern, minn persuni li jaħsbu li l-assi tal-poplu huma tagħhom. Brabta mal-iskandlu tal-karti l-identità l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li f'pajjiżi oħrajn kienet tintrefa' responsabilità politika u saħansitra jaqa' il-gvern iżda f'Malta l-gvern ta' Robert Tabela qed jimxi bin-narrattiva li kollox jgħaddi. F'pajjiżi oħrajn li tinstab karta tal-identità waħda falsa mhux jirriżenja l-Ministru ta' ikkun hemm investigazzjonijiet serji, jiġu arrestati n-nies u jekk hemm bżonn jaqa' gvern f'dal pajjiż sirna naċċettaw kollox. Apparti minn hekk Bernard Grech qal li fid-dawl ta' dan kollu l-Ministru Byron Camilleri sparixxa bil-Prim Ministru Robert Tabela għadu ma ħa l-ebda azzjoni fil-konfront tiegħu. Hawnhekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li dan huwa gvern tal-ħabi u tas-segretezza. F'dal pajjiż għandna sitwazzjoni fejn kollox qed jaħdem favur gvern illi jrid ikompli jħawwat biex ikun jista' jibqa' fil-gvern. Dak huwa il-bażi ta' kollox. Kull skandlu li għandna ma jsirx hekk b'kapriċċ, isir biss biex jakkwistaw il-voti tan-nies. Isir biss biex ikomplu jitħanżru. Isir biss biex jibqgħu fil-gvern biex jassiguraw illi jkun jistgħu ikomplu jitħanżru. Matul din l-intervista Bernard Grech sosta li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jiġġieled sabiex pajjiżna jerġa' jkun sigur għaliex preżentament għandna gvern li huwa komdu bl-iskandli. Dan huwa gvern issa li huwa komdu fil-medjokrità, komdu li konna pajjiż minn l-iskandli, komdu li konna pajjiż illi mhux qiegħed fuq quddiem jew m'għandux fama internazzjonali għat-tajjeb imma għal-ħażin. U allura irridu nkomplu nimbuttaw il dan il-gvern għaliex il-poplu qed jinduna u qed jifhem li hemm bżonn li jkollna mudell ekonomiku differenti. Mudell ekonomiku flok ta' kwantità kif semmejt li kollox jgħaddi jġib kemm jista' jkun barranin u mbagħad naraw u mbagħad kulħadd fuq xulxin u traffiku ġġamjat eċċetera. U ma tinqedix fl-isptar, aħna rridu il-kwalità. Hawnhekk Bernard Grech fakkar fil-proposti tal-Partit Nazzjonalista sabiex tkun indirizzata l-għoli tal-ħajja fost l-oħrajn il-kola ma tkunx intaxxata li jkun hemm fond nazzjonali li jgħin lil min jimporta u jesporta kif ukoll li jkollna setturi ekonomiċi ġodda. Huwa saħaq li Gvern Nazzjonalista se jkun qed jagħmel it-tibdiliet kollha meħtieġa bilan li l-poplu ikollu kwalità ta' ħajja aħjar. Ma jistax ikun li jkollok żieda tal-kola u l-gvern jintaxxak fuqha. Qed jaqbel kulħadd magħna ma daw il-proposti li aħna għandna, kulħadd inkluż il-General Workers Union u l-gvern jibqa' ma jimplementax dawn il-miżuri. Għalhekk huwa evidenti ma jridx jimplementhom gvern laburista se jkun qed jimplementhom gvern nazzjonalista. Però biex tagħmel dan, biex nagħmlu dan, inti trid tkun is-sieħeb tagħna biex tagħtina dak il-mandat ħankunu nistgħu nagħmlu t-tibdiliet kollha meħtieġa għalik. Giulia Falzon għal Net News.